Pajjiżna fi żmien Ingliżi kien beda jiżdied ix-xogħol u n-nies bdew iżidu l-vjaġġar minn belt għall-oħra. Kien jintuża l-iktar minn professjonisti bħal ngħidu aħna nutara, avukati, negozjanti u qassisin. Imma lura qabel il-karozzin ma kien hawn xejn. L-idea tal-karozzin kienet ġiet minn karozzella miftuħa tal-aristokratiċi. Din il-karozzella li dak iż-żmien kienet tinkera ma kinitx daqshekk konvenjenti minħabba li kienet goffa fid-daqs u itqal. Il-karozzin ħa post il-karozzella u sar aktar popolari għax kien eħfef u iżgħar. U għalhekk kien jgħaddi tista' tgħid minn kull imkien. Nieħu gost nara li baqgħu jeżistu b'għajna nistgħu ngawduhom. Tista' tgħid li l-karozzin sar ukoll simbolu ta' Malta turistika.